tripadvisor.com. tripadvisor.com hija website tal-ivvjaġġar li tippromovi informazzjoni u reviżjonijiet ta' kontenut relatat mal-ivvjaġġar. Din il-website illum il-ġurnata tant saret popolari li ħafna mill-mobiles ikun fihom din il-website bħala waħda mill-applikazzjonijiet. Jekk wieħed ikun jixtieq jidħol din il-website mill-computer jew laptop tiegħu, għandu jiftaħ l-internet browser fil-waqt li min għandu l-applikazzjoni fuq il-mobile jista' jmur u jafas fuqha. Infakkarkom li jekk din l-applikazzjoni mhux qiegħda fuq il-mobile tagħkom, kull ma trid tagħmel huwa li tniżżilha minn fuq l-App Store jew il-Google Play. Billi tikteb TripAdvisor fuq is-search bar. Min hawn trid tikklikja fuq TripAdvisor u qafas Install. Meta tidħol fl-applikazzjoni għall-ewwel darba, trid tagħżel il-lingwa kif ukoll il-munita li tixtieq u qafas Continue. Hawn trid tagħżel kif ħadd kompli, jekk mhux bl-email jew bil-Facebook tiegħek. Hawn ukoll trid iddaħħal l-isem u l-username li inti tixtieq. Min hawn wieħed jara x'jista' jagħmel. Pereżempju, lukandi, ristoranti, titjiriet u ħafna aktar. L-ewwel tagħżel destinazzjoni li tixtieq kif qed jidher fil-filmat, f'dan il-każ aħna niżżilna Malta. Hawnhekk titlalek lista ta' eżempji ta' destinazzjonijiet fejn trid tmur ġewwa Malta. Hawnhekk ukoll tista' tara ritratti, reviżjonijiet kif ukoll prezzijiet. TripAdvisor tinkludu wkoll forums interattivi biex wieħed ikun jista' jiddiskuti fuq is-suġġett partikolari dwar l-ivvjaġġar. Tixtieq titgħallem tuża t-tablet, il-laptop jew il-mobile tiegħek? Applika issa għal tagħlim b'xejn għal kulħadd li ħajsir minn ġewwa ċ-ċentru tagħna fiż-Żejtun. Ċemplu issa fuq 273-34-08. Imi tagħlim b'xejn għalik.